Il-gvern joħlo iktar ġid biex xoll u dan ifisser li għal dar boħra l-budget inkluda mizur li inċentiva l nies biex jaħdmu. Fuq kollox dawk bitħul bax se jgawdu minn zidiet. aħħar zoċ budgets daħlet skema tal-in-work benefit fejn fl ewwel sena kienet għal-familji bitħul ba'x bżoċ ġenituri li jaħdmu u din is sena kienet estiza għal-familji bitħul bax fejn jaħdem ġenitur wieħed. Fl-2017 se iktar għax il-gvern se s -ceiling għal kopji li jaħdmu t-nejn, il-ceiling se jola minn 20.400 euro għal 24.000 euro fil-sena, fil-wat li l-beneficju se jizdiet minn 1.000 euro għal 1.200 fis sena Għal single parents li jaħdmu il-ceiling se jola minn 15.000 euro għal 16.500 euro fis sena Aw nirrati rati se 50 euro fil-sena għal 1.250 euro fil-sena. Fil-waqt li kopji fejn wieħed biss jaħdem is-ceiling se minn 13.000 euro l-16.500 euro fis sena Awn ir-rati se minn 150 euro samas-simuta 350 euro fis sena skont titħul. Se jizdiet is-ceiling prezenti tal ajnuna supplementari għal-mizzawġin minn 11.089 euro għal 13.000 euro. Persuni single mandom xtħul net li jaqbez 10.000 u euro se benefikaw min zida ta' 126 euro u 36 centezmu fil-sena. Min din il-reforma se jgawdu total ta' 27.000 persuna. Permets ta' dawn il-reformi me ta' wieħed juhun konsiderazzjon il-kola ta' euro 75 centezmu, kull minn ijed bil-paga minima se jizdit min tal-inqas 4 euro fil-ġima ju 208 euro fil-sena. Dan u l-minimu u z żieda ser kollha il-gvern.